Senjur, nsemmilkom nilqgħukom għal sketa ġdida tal-programm Flusek. Kif għadna kif bdejna x-xar ta' Ottubru, kif nagħmlu kull xar illum ħanħarsu lej swieq lokali u internazzjonali matul ix-xar ta' Settembru, żewġ mistiedna tagħna llum huma David Paċeros u Colin Vella. Ser nibdewsa biex nitkellmu ma' David Paċeros dwar suq lokali. David, nsellimlek. David, xar ġdid? Studio ġdijt u koll. So, uxċaħt li nitkellmu kif namlu s-soltu biex naraw ġarra matul il-xar ta' Settembru suq lokali. Forsi tajdinna xandament rajna fl-indiċi matul il-xar ta' Settembru, anka laqna u koll il-tilet kwarta s-sena. Ekku, għara, ik namlu l-indiċi, għax l-indiċi huwa il-ġabra tal-isma kolla li hemm fuq is-suq lokali. Niżel b'0.6% matul il-xar ta' Settembru, wara li kien tela 1.8% fix-xar ta' wissu, ġifieri naqas ftit. Mill-bidu tas-sena l-hawn, year to date, qegħdin l-isfel b'5.4%, dak huwa il-medja. In-negozju fl-isma kien ilaħħaq iż-żewġ miljun euro, imqabbel ma' 2.4 miljun euro f'awwissu, ġifieri kien iktar kalm bħala negozju, u anke n-numru ta' attività tranzazzjonijiet rajna 370 kontra 414 f'awwissu li għadda. Forsi tajdna li ma kienu dawk l-isma li marru tajjeb u dawk li waqgħu fil-valur ukoll matul Settembru? So, palissi fuq suq lokali għandna 27 sehem fuq 26 kumpanija differenti kwotati fuq il-Borża ta' Malta, jiġri l-ikbar qatt ta' kumpaniji li qatt kellna fuq il-suq lokali. 16 minn dawk il-kumpaniji żdiedu fil-valur, 8 niżlu fil-valur fil-waqt li t-tlieta ma rreġistraw li ebda tibdil matul ix-xar ta' Settembru. Fost dawk li telgħu fil-valur rajna il-San Tomas Share Holdings li żdied ftit inqas minn 47% wara li kien tilef dal-ammont fix-xar ta' Awwissu ta' min isemmi, Grand Harbour Marina li żdiedu b'33% u Trident Estates li telgħu ftit inqas minn 10%. Fuq ix-xaqliba l-oħra, il-kumpaniji li waqgħu fil-valur, l-iktar li waqgħu kien l-International Hotels Investments niżlu 6.2%, tnaqqis għal Aristu Preference Shares il-5.6% u tnaqqis ta' 3.5% fl-isma ta' Finbank. Issa jekk inħarsu lej l-istoks tal-gvern u l-bonds tal-kumpaniji, kif marru daw matul Settembru? Nibdew bin-negozju fil-dak li għandu x'jaqsam stoks tal-gvern kien ta' madwar 5.9 miljun euro li huwa somma tajba fuq aktar minn 150 tranzazzjoni. Dak li għandu x'jaqsam dejn tal-kumpaniji, n-negozju kien ta' 6.3 miljon euro, imqabbel ma' 10 miljon euro li rajna f'awwissu, ġifieri kellna inqas volum fuq 580 tranzazzjoni. Il-prezzijiet tal-istoks tal-gvern kemm dawk li jinfdew fil-qasir f'temp medju wkoll fit-tul kollha waqgħu fil-valur matul il-xahar ta' Settembru bħala medja. Palissa għaddejja ħruġ tal-Malta Government Savings Bond, 62 plus, din hija miftuħa, din jagħti return ta' 3% għal 5 snin, din hija miftuħa ċittadini Ewropej li twieldu fis-sena 1960 jew qabel. Hemm ukoll bond oħra il-Mizzi Organization Finance 3.65% li matura fis-sena 2030 huwa garantit minn qatt ta' kumpaniji li għamu parti mill-Mizzi Organization. Il-ħruġ huwa ta' 45 miljun euro imma dan sar sales agreement ma' qatt ta' brokers, jiġifieri din meta tkun qiegħda miftuħa lill-pubbliku mod ġenerali wieħed jista' japplika fil-fatt. Okay. Xtaqt li nagħtu ħarsa wkoll lejn xi riżultati finanzjarji ta' kumpaniji kwotati fuq il-Borża ta' Malta. Forsi nibdew bil-kumpanija Simmons Farsons Chisk li ħabru riżultati finanzjarji l-ewwel 6 xhur tas-sena bejn frar u lulju ta' din is-sena. Tista' tgħidilna x'ħabret ftit il-kumpanija? Riżultati tajbin ħafna, speċjalment meta mqabbla ma' l-istess 6 xhur tas-sena 2020, mela profitt wara t-taxxa fil-dejn l-azzjonisti ta' 4.9 miljun euro li huwa żieda ta' 3.3 miljun euro jew 200% fuq l-2020, għalhekk qatt li kienu riżultati tajbin. It-tħul żdied 13% għal 42 miljun euro, ġwira kemm it-tħul żdied 13% biss, il-profitti fl-idejn l-azzjonisti żdiedu 200%. X'ġara? U rridu nifhmu ma' xiex qed inqablu fil-verità. Ara, is-sitt xhur tas-sena l-oħra 2020 kienu diżastru, bażikament laqtet f'Marzu l-Organizzazzjoni Dinjija tas-Saħħa il-ħu iddikjerat li l-COVID kienet pandemija. Il-mitjaż ta' Malta kienet magħluqa bejn il-21 ta' Marzu u l-ewwel ta' Lulju, jiġri bażikament minn 6 xhur siġġimat biss kella Farsens, operazzjoni biex najdu hekk normali, inqalqu għal kollox ir-restoranti, il-bars, il-clubs u tħassru wkoll l-avvenimenti tal-massa.
dawn is-sitxur ta' sena huma kemm xejn differenti. Jiġifieri għalkemm għadha magħna il-pandemija, il-restrizzjonijiet tas-saħħ kienu inqas qawwija, jiġifieri il-mitjar huwa miftuħ. L-att turisti ftit ftit qed iżdied. Kien hemm ukoll tnaqqis gradwalment fir-ristruzzjonijiet, jiġifieri ristoranti sabew jiftu, il-bars, l-attivitajiet tal-massa. U din is-sena nisu ngħidu kienet lesti għaliha, jiġifieri qisu l-pandemija serviet, speċjalment għall-farsins. Zabra, jiġifieri inti bat il-weraq il-ħaxix ħażin u l-weraq ħniexfa u tnaħħihom għadhom kien qed jieħdu xorta waħda mis-sustanza. U fil-fatt il-kumpanija peress li kienet iktar flessibbli kellha l-ħaddiema iktar flessibbli l-linji tal-produzzjoni kienu iktar flessibbli. Il-farsins għamlu wkoll użu mill-miżuri tal-gvern li daħħal biex jgħin l-ekonomija u l-industrija ma jbatux u ma jkeċċux il-ħaddiema. U naqsu wkoll l-infiq kapitali. Fil-fatt Farsins l-infiq kapitali tagħha huwa dawk il-proġetti li qed jisum bħala essenzjali, l-iktar wieħed minnhom huwa r-riġenerazzjoni tal-birrerija l-qadima, u hemmhekk se jkun hemm proġett se jkun magħruf bħala l-bruħa u se jkun hemm microbrewery u dan għandu jitlesta sal-aħħar ta' din is-sena. Għalġejjieni d-diretturi huma qalu li l-pandemija se tibqa' magħna għal-iktar mill-li konnet naħsbu u għal-iktar mill-li konnet nixtiequ, biss għarfu l-istatut tas-saħħa lokalment għamel affarijiet tajbin ħafna. Jiġifieri dan għandu jwassal jekk nibqgħu għadin f'din is-sitwazzjoni li nsabu fiha, huma kawtament ottimisti għal-ġejjieni. Fil-fatt iddikjaraw dividend ta' interim f'ta' nofs is-sena ta' 5 ċentesmi netti li qatt ma ddikjaraw dividend daqshekk kbir bħala interim Farsins, dan jitħallas fl-20 ta' Ottubru lill-azzjonisti li huma fil-kotba tagħhom fis-6 ta' Ottubru. Dan bħala jisub bħala grazzi lill-azzjonisti li baqgħu fidili mal-kumpanija. Qal ukoll li ma jeskludux li jistgħu jagħtu interim dividend oħra jekk is-sitwazzjoni tibqa' hemmhekk sal-aħħar tas-sena. Issa kumpanija oħra fil-fatt Trident Estate PLC. Ħabru riżultati finanzjarji l-ewwel sitt xhur dejjem ukoll bejn frar u lulju. Imma sfortunatament ħabret telf. Tgħidilna ftit dwar dan. Trident hija kumpanija li ħarġet minn Farsins, għalhekk ir-riżultati jkunu flimkien u ġeneralment dejjem nitkellmu fuqhom fl-istess programm. Kif qed tgħid inti, telf ora t-taxxa f'din l-azzjonisti ta' 28,000 bħala somma mhix ammont kbir, imqabbel ma' telf ta' 5,000 għall-istess żmien fl-2020. Id-dħul kien ta' 544,000 imqabbel ma' 560,000 is-sena l-oħra. Jiġri kellna tnaqqis fit-tħul u żieda fit-telf. Dan bażikament minħabba il-twaqqif bikri ta' kuntratt dan seħħ f'Jannar tal din is-sena li fuq għaddejn bħalissa taħdidiet biex jerġa' jinkera dal-post. Dawn ir-riżultati huma l-oppost biex ngħidu hekk ta' Farsins, jiġifieri għandhom proġett il-kbir li ġej, dan huwa Trident Park, dan huwa il-binja l-qadima tal-fabrika tal-birra u l-luminati ta' Simmons Farsins Xisk fl-Imrieħel. Ix-xogħol fuq is-sit għaddej dan iż-żmien kollu u wasal biex jintemm. Jekk il-pass li għaddejn bih tinżamm, jiġifieri sal-aħħar ta' din is-sena il-proġett ikun lest. U sad-data tar-rapport finanzjarju, Trident Estates kienu sselfu 9 miljuni mill-banek, jiġifieri dawn huma linji ta' kreditu bħala infiq kapitali fuq dal-proġett. Issa, il-pass li miss huwa li jiksbu kumpaniji li jitlu f'dawn l-uffiċini. Jiġifieri u fil-fatt għalkemm hemm interess, il-kumpanija qalet l-MTS, qalet minn mindu l-FATF poġġiet lill-Malta fuq l-lista l-griża hemm eżitazzjoni minn kumpaniji li jikru fit-tul. Kif ukoll idumu ħafna biex jieħdu deċiżjonijiet f'dejjek li għandu x'jaqsam bħala nfiq kapitali. Lil-in mill-FATF hemm pressjonijiet l-isfel fuq ir-rati tal-kiri. Jiġri meta bdew il-proġett kienet jaħsbu li se jiddaħlu tant per square meter. Issa hemm pressjoni fuq dan għax żdiedu l-proprjetajiet li qegħdin lesti tlestu proprjetajiet kummerċjali, ovvjament jikkompetu mat-Trident, u tnaqqis fl-investiment kapitali lejn pajjiżna. Il-bord qal li huwa importanti huwa kritiku li pajjiżna jerġa' jikseb lura l-aktar fis il-reputazzjoni finanzjarja u l-kredibilità internazzjonali tagħha fl-inqas żmien possibbli. Trident ma ħabru l-ebda dividend għal dawn is-sitt xhur. Kumpanija oħra Healy Properties ħarġet arja fejn indikat li applikat biex il-kumpanija tkun kwotata fuq il-Borża ta' Malta.
tajdinna fuq din l-aħbar? Healy Properties hija kumpanija li għandha il-dejn tagħha, il-bonds tagħha kwotati fuq il-Borża ta' Malta, issa ħabru se jagħmlu initial public offering, IPO. X'inhu IPO? IPO huwa meta kumpanija toħroġ l-isma tagħha lill-pubbliku għall-ewwel darba. Qabel semmejt li hemm 26 kumpanija 27 sehem fuq is-suq lokali. Issa se konna kallerit kumpanija oħra. Il-proċess dan ħabru ġifieri hemm proċess li jsir. Fil-fatt l-azzjonisti attwali ta' Healy Properties għandhom laqgħa straordinarja fil-7 ta' Ottubru u hemmhekk l-azzjonisti se jivvotaw se jiddeċiedu biex jirstrutturaw l-isma tal-kumpanija se jdaħlu memorandum u artikli ta' assoċjazzjonijiet ġodda. Dan huwa pass importanti biex u pass meħtieġ fil-verità biex il-kumpanija tkun lesta biex issir kumpanija pubblika u kumpanija kwotat fuq il-Borża ta' Malta. Wara dan imbagħad id-diretturi japplikaw mal-Regartur il-Malta Financial Services Authority biex jingħataw il-jett li jikkwotaw l-isma tagħhom fuq il-Borża ta' Malta fil-fatt. Healy Properties fil-fatt wisset li hemm qatt ta' kundizzjonijiet li qatt iridu jintlaħqu biex l-isma tagħhom fl-aħħar mill-aħħar jiġu mibjugħ lill-pubbliku u jista' jwassal li ma jkunux wara kollox, imma l-intenzjoni tal-kumpanija huwa li jikkwotaw l-isma tagħhom fuq il-Borża ta' Malta. Il-kumpanija se żżomna informati fl-żviluppi li ġejjin nistennu bil-ħerqa fil-fatt.